Juventus Club vera mora bil-Kirkara, Juventus 2 Cagliari xejn, għandna manna lil-Luka hawnhekk. Luke l-ewwel ħaġa, nixtieq l-opinjoni tiegħek hawnhekk fuq il-klabb, lejla kena reċiviment hawnhekk. Kif ħassejtek l-opinjoni tiegħek hawnhekk il-lejla? Huwa klabb li jilqak, jiġifieri anke l-premises infushom bħala apparenza ma sbieħ ħafna. Jiġifieri waqt il-logħb, jiġifieri l-logħb isek jgħid il-ground. Jiġifieri atmosfera sabiħ ħafna anke mal-reka tal-gows. Jiġifieri tħossok verament isek il-ground, jiġifieri familja waħda. Sewa, u x'tgħidilna mis-servizz il-lejla forsi milli kellu bil- Ikel tajjeb ħafna ġifieri, proset lilkom. U servizz tajjeb ħafna ġifieri. Naqelbu daqsxejn għall-logħba, irbaħna lejla, irbaħna 2 b'xejn, rajna prestazzjoni f'opinjoni tiegħi tajba, kienet tajba ħafna, spikkaw kien għalija u Bernardeschi. F'opinjoni tiegħek, kif tiġġudika l-logħba lejla? Kienet logħba tajba ħafna, kif għadt inti kien il-lum kien ferm aħjar mill-logħbi li għaddew. Però n-nuqqas fl-attakk qed jerġa' jidher, jiġifieri logħba wara logħba, jiġifieri nemmen li f'Jannar jiġifieri għandna jekk hemm iċ-ċans l-opportunità li nġibu attakkant tal-kaxxa li jaqdina sal-aħħar tal-istaġun nemmen li huwa bżonn. Bernardeschi llum kien tajjeb jkompli juri logħba wara logħba, ġifieri meta kien ħaqqu l-kritika kien ħaqqu mal ma tistax tgħid li palissa mhux qiegħed fost l-aħjar plejers, ġifieri onestament qatt ma kont nobsor li Bernardeschi se jilgħab dan it-tip ta' logħba, ġifieri nemmen li taħt Allegri inbidel kompletament, ġifieri qiegħed ferma kemm is-sena oħra, ġifieri. Le ma bħala logħba nemmen li konna tajjeb ħafna, ġifieri, però xorta nemmen li l-logħbiet għandna nagħlquhom qabel, ġifieri. Pereżempju kien l-Pistri Sansi tal-Cagliari, ġifieri wieħed minnhom ġifieri kredibilment falla kien fall qudiem il-lasta u dak it-tieni ċans tagħhom salbana xi snin. Labsejt tajb ħafna. Labsejt tajb ħafna. Però overall nemmen li kienet logħba tajba tagħna, ġifieri. Naqqa dal-kumment li għadek kemat ma mistoqsija wara, fis-sens li huma kellhom ċansijiet mill-inqas, rajna x-xesmi salvana wkoll, fis-sens id-difiża improvjat ukoll. Overall il-performance improvjat, però hemm dak il-nuqqas konsistenza fir-riżultati. Jiena fl-opinjoni tiegħi naħseb li timmen fit-tim sewwa, però naħseb li l-inkonsistenza ħadd tkun il-problema kbira ta' dan l-istaġun jiena. Kif qed inti fuq wara ġifieri immitu mhux ħażin, ġifieri qed naqalgħu dal-aħħar minn tal-inqas goals, ġifieri fl-aħħar 5 goals lajna ġifieri kontra l-Atalanta u l-Venezja. Jiġifieri fuq wara jidher li qegħdin mhux ħażin, jiġifieri nittama' ovvjament li plejer bħal Delikt jibqa' ġifieri rajna kummenti ta' Rajola l-bieraħ, ma nafx meta kien eżatt li ninkwetaw sa ċertu punt ma tagħtix tort il-plejer nifsu, ġifieri kien palissa din fi stadju fejn qed nerġgħu nibnu mill-ġdid, forsi Delikt mhux dak it-tip ta' plejer li ħajjistenna biex forsi nerġgħu niġu dak il-livell li konna 4-5 u blaċċa jekk nfallu dis-sena minn Champions League naħseb l-tluq tiegħu ikun inevitabbli. Però jalla jibqa' ġifieri ovvjament għandu klawsola ta' 150 miljun, jalla nġibuha ġifieri, hemm clubs nemmen li lesti jħallsuha. Però fuq wara qed inkunu tajjeb ħafna ġifieri. Tajjeb. Grazzi ħafna Luke, grazzi tal-kommenti tiegħek, nawgura lilek u l-familja tiegħek ovvjament il-miliet tajba. Grazzi tal-li ġejt il-lejla hawnhekk, aħna grazzi tal-li segwejtuna, narawkom darba li mis. Grazzi.